niżel minn fuq il-muntanja, folol kbar marru warajh. U resaq fuqu wieħed lebrus, inxteħet qudiemu u qallu: Mulej, jekk trid, tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Irrid, kun imfejjaq. U minnu fih ġismu indaf mill-lebra. U qallu Ġesu: Qis li ma tgħid lil ħadd, iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel l-offerta li jordna Mosè, biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġesu għamel xi ħaġa li fi żmienu ma kienet tgħaddi minn moħħ ħadd li jagħmel, mess lebrus. Il-lebrusi kienu l-emarġinati tas-soċjetà. Il-kundizzjoni fiżika tagħhom kienet dejjem tikkrava, hekk kif kienu jibdew jitilfu partijiet minn ġisimhom. Ma kinux biss l-imwarba, imma kkonsidrati bħala diġà mejta, anki mill-familjari tagħhom stess. Il-liġi Ludija kienet tipprojbixxi li wieħed imiss jew jersaq lejn lebrus biex ma jispax ritwalment imniġġes. Il-lebrus tal-Vanġelu tal-lum għamel xi ħaġa ta' min jinnuta u resaq lejn Ġesu b'kunfidenza u b'umiltà u emmen li Ġesu seta' u kien se jfejqu. Normalment, lebrus kien jiġi mħaġġar jew almenu imkeċċi jekk jipprova jersaq qrib Rabbi, jiġifieri mgħallem bħal ma kien Ġesu. Ġesu mhux biss jaqtalu xewqtu, imma jurih l-imħabba personali, il-ħniena u l-ġentilezza ta' Alla bil-mod kif imissu. Skont l-għarfien mediku ta' dak iż-żmien, li tmiss lebrus kien ifisser li kont se tkun f'riskju gravi li tieħu l-istess marda tiegħu. Mela Ġesu mhux biss fejjaq lill-lebrus fiżikament, imma wkoll emozjonalment u spiritwalment, għax fl-imħabba li jurih meta ma ddejjaqx imissu, wassallu l-messaġġ qawwi tal-imħabba tal-Alla għalih, b'mod aktar qawwi milli seta' jwassallu bil-kliem. L-Ispirtu Santu iħeġġeġ lil qalbna bl-imħabba ta' Kristu biex aħna wkoll ikunu nistgħu nilħqu u nservu lill-oħrajn mimlijin ħniena u nieħdu ħsiebhom b'kompassjoni, mod speċjali dawk li ġew imwarba u maltrattati. Int tħallih lill-Ispirtu Santu jimlilek qalbek bl-imħabba u l-kompassjoni ta' Kristu għall-oħrajn? ħatkun il-qawwa ta' mħabbtek mulej Ġesu, tħeġġeġ bl-imħabba u l-ħlewwa li tant tippenetra fil-qlub tagħna li tbedhom minn dak kollu li hu taħt is-sema, taqgħadhom dejjem iżjed miegħek u tiftaħhom għal bżonnijiet tal-oħrajn. Amen.